Mela nsellmikom in-naħa tiegħi għal darb'oħra magħna ngħaqad issa s-Sur Billy McBee hawnhekk li huwa l-fundatur tal-paġna Residenti Beltin kif ukoll il-fundatur tal-Partit Indipendenti Residenti Beltin. Nsellimlek. Lejla tajba lilkom ukoll u l-spettaturi wkoll. Mela, għalfejn qegħdin hawnhekk, forsi min kien isegwina qabel rali aħna konna tinsegwu wkoll dak li kien hemm l-andament rigward l-emenda li din għaddiet f'Ġunju tas-sena l-oħra sabiex il-ħwienet nistgħu ngħidu stabbilimenti jkollhom permess maħruġ li jibqgħu miftuħin sas-sigħat bikrin ta' filgħodu. Minn dak iż-żmien ngħidu dritt ma smajna xejn iktar għaddiet l-emenda waqafna hemmhekk, però r-Residenti Beltin kif qed jiġu milquta dan kollu. Negattivament. Ifhem, ħadd ma jħu gost ikollu l-istubju taħt it-tieqa tiegħu, speċjalment wara ġurnata xogħol, speċjalment qed tkun marid, anzjan jew fil-kategorija tal-vulnerabbli, u anke individwu żagħżugħ trid tik inqab pause. Ekku. Kieku kien fil-weekend biss forsi minn hemm u minn hawn tifhimha. Imma ta' kuljum. Dan qed ngħidu l-ħinijiet ta' min wieħed ukoll jippointi kif ta' battejt, isu jippointja din il-ħaġa li qabel il-belt jien niftakru minn dejjem kien hemm dik l-attività għaddejja. Imma jisu donnu la ħareġ dan il-permess fejn qed ngħidu sigħat sa xejn issa għandhom il-permess. Il-mużika sassija u jista' jibqa' Sija ta' filgħodu miftuħin qed ngħidu. sassatejn. Sassatej ta' filgħodu. Miftuħin, imma mużika sassija. Mużika sassija. Hija, però hemm evidenza ċara li mhux sassija biss, ikomplu għaddejjin. Ikomplu għaddejjin. Issa qabel kienet sa 11 ukoll kien hemm problema li mid-11 kienu iġġeddu għan nofs il-lejl, għas-sija. Però dak iż-żmien kien hemm naqgħa nfurzar għall-inqas jekk iċepp il-pulizija tista' issikket dak li jkun. Kien obbligat. U kapaċi ma jerġax jagħmilha. Issa, eżatt. Issa jisom minħabba li għaddit l-emenda l-pulizija fil-verità naħseb ma tantx Dajfuhom, dajfuhom. Ngħidlek id-dritt meta joħroġ il-permess issa qiegħed fuq li fuq mill-liġi. Alright, u meta ngħidu ġifieri il-permess minn fejn jinħareġ? Sa fejn nafu aħna ma ntlemtijaj. Ma ntlemtijaj. Mela, ħanaddi għal l-obstructions, ġifieri dana inti wkoll bħala president ukoll u anke l-fundatur tal-Partit Residenti Beltin ikkontattjajt diversi nies. Ġifieri mhux persuna tngħidu MTA biss hawnhekk qed nara l-email jien pereżempju hawn l-Ombudsman ta' Transport Malta, hemm ukoll il-Prim Ministru, hemm l-Enforcement, għaw bosta ġifieri kellkom rispons ta' din l-email partikolari. U forsi tista' wkoll fil-qosor tispjega għal dawk li qed isegwu l-ilmenti ta' din l-email fejn hawnhekk qed nara anke mit-titlu tagħha stess ukoll tixbidlek l-attenzjoni li żdiedet id-diskriminazzjoni l-illegalitajiet u anke l-kriminalità. Ekku. Ngħidlek dik l-email bagħtet isu xi 30 qabel ma kien il-każ fil-belt ta' żgħażagħ li attakkaw xi żgħażagħ oħrajn. Qabel kienet. Kienet 30 erba' qabel. Però dak it-tip ta' xenari il-Beltin ilhom jagħtu minnhom sempliċement ġest ġiet fil-moment tagħha. Issa, fl-email ma semmejt inti bażikament kien hemm l-ostakli tal-imwiet siġijiet il-permessi u kollox, plus legal notice fejn ir-residenti ġew impattati mod ħażin. Laqas biss ġew konsidrati biex jifassru xi tip ta' legal notice li tista' tħodd bil-lanċ. Imma anyway, fil-qosor staqsina ċertu affarijiet bħalma ċittadin normali jista' huwa intitolat ukoll jistaqsi, ħadd ma wieġeb ħlif l-MTA b'ċertu kienet ngħidilha jiena fejn skanzat milli twieġeb id-domandi propja u ġast provditna informazzjoni żgħira fuq il-mod ta' freedom of information. Imma id-domandi l-oħrajn fuq il-permessi fuq hekk ma wieġbithomx. Ġifieri intom ma tkom laqqas biss tafu, pereżempju fejn tidħol permessi ħanejdu hekk Bħal permessi tal-outdoor speakers, permessi għal-outdoor furnitures, appliances, għax inhom il-ġurnata tista' tara u ssib ukoll displays, fridges, freezers, kollox barra isu literalment isak qiegħed innaf
f'xi gabbana, qed titellef dik il-preġu tal-Belt Valletta. U daw fejn għamlhom, ġifieri Fit-toroq. jostakolaw il-bankina. Bankini, toroq, passaġġi. Issa, billi ta' dritt xi ħadd għal ftit imwiet 2, 3, 5, għaret mhix problema. Imma mhux li tokkupa żona ta' storja, bini storiku, passaġġ, għandek ġenituri bil-pushchairs ma jistgħux jgħaddu. Għandek nies ċertu mobilità ta' finti, xi kultant ikollha bżonn wheelchairs, bastun, anke hawn min ikollu bżonn l-assistenza ta' din il-persuna. Għalli bżonn metru, soċ metri. Imma m'hemmx, anke staqsejna il-kwantità ta' siġġiet, kwantità tal-imwejjed, hemm limitu jew it's a free for all li U meta joħroġ. wkoll risposta laqas fuq dik. Le, ġifieri. jew kat weġiba kien din. Għax din ilha għaddejja xi sena minn min doħloqna Resident Peltin fuq Facebook. Li bażikament Resident Peltin jaħdem bħala persuna intermedjarja bejn iċ-ċittadin u l-entitajiet. Nafu li kemm id-darba ċittadin iċeppel, jipprova jikkomunika mad-dipartimenti naqsiħu tweġiba jew illum jgħidulhom mod, għada jgħidulhom mod ieħor. Allura speċi aħna ħanaħdmu bħala database, okay? Ikun hemm linja waħda. U nikkontattjaw aħna għandna ta' resident b'ċertu complaints jew b'ċertu inġustizzi jew illegalitajiet li jsiru dat tip. Aparti minn hekk għandna l-fera ta' Neighborhood Watch li għall-inqas nippruvaw nżommu kemm jista' jkun ċertu attivitajiet Minħabba l-kriminalità u Eżatt, attivitajiet li eżatt. kollha għaddejjin. Imma dan kollu, ġifieri inizjattiva tagħkom. Il-kunsill fejn jgħid? Hija question mark kbira, ngħidlek id-dritt tara. Il-Konsill fl-opinjoni tiegħi sar jew qiegħed jagħmel il-ġurnata biex jiffaċilita l-privatizzazzjoni tal-Belt Valletta. Pro-business, issa din ta' pro-business kulħadd huwa l-favur il-businesses. Niklu nixtru x'niklu minn għandhom familja, tajjeb. Però l-isfreġu li ċertu businesses iħallu la jixraq lil-Beltin, u laqas jixraq lil-Belt Valletta, jew l-ebda lokalità oħra. Għax li tagħti id-dritt lil wieħed ma tistax jiċċaħħad id-dritt sakrosant tal-li ikollok aċċess biex tgħaddi jew biex tinqed Kassa inti. ambulanza pereżempju. Ija, issa l-oħra niftakar biss konna xandarna minn tal-inqas naħseb 5 filmati fejn ambulanza ma tistax tgħaddi, okay? Jew ħabba l-imwiet, jew ħabba s-siġiet, jew ħabba l-appliances, jew ħabba l-outdoor furniture, jew l-menu boards u dat tip. Ambulanza kellha toqgħod wifqa sakemm ix-xufier stess tal-ambulanza kellu jinżel, iċċaqlaq l-affett min-nofs biex din l-ambulanza jew salva ħajja, jew xi ħajjiet, jew tassisti l-aspett mediku tal-pazjent jew tal-vittma u minnu fil-bżonn. Apparti minn hekk, seta' kienet fire engine. Issa fire engine hija ħafna kbar l-ambulanza. Sa fejn fina sepp hemm żewġ metri. Ma hemm strateġija għall-emerġenza. Infatti ngħidlek id-dritt. Ġunju kemm laqgħa tal-Kunsill. U sejjaħ il-laqgħa tal-Kunsill biex dan l-aħħar il-Kunsill m'għadux isejjaħ laqgħat ta' kull xahar jew every now and then. Però fuq il-legal notice isejħet din laqgħa. U kien hemm xi ħadd ċittadin għaw residenti u belti u staqsa l-Kunsill għal l-istrateġija tal-emerġenza. Baqqa sal-lum mingħajr tweġiba. Hemm il-flus qabel id-dinjità, is-saħħa jew il-ġustizzja lejn ir-residenti. Ġifieri saret l-emenda saret kif saret, però m'hemm xejn li jissalvagwardja ħanejdu hekk ir-residenti. Dik Le. saret l-emenda li qed nista' nifhem jiena sabiex tissalvagwardja l-businesses u l-wienet, però fejn jitlu residenti ċertu businesses għax il-ħaġa din għandek il-lukandiera jew l-appartamenti short lets u dat tip. Huma stess Għax kien hemm xi kuntatti wkoll. huma stess li gerdu li tilfu l-flus biex jagħtu xi refund għax il-turisti ma felħux tistorbju hemmhekk. Tidħol fuq l-Airbnb, Booking.com, kull tip ta' pjattaforma, ċertu toroq fejn ingħataw tal-permess, qegħdin igergru. Dak huwa tel. Okay.
Ġifieri il-turisti ħanejdu hekk qed iħallu l-feedback tagħhom b'mod negattiv, ġifieri Eżatt. daw qed jagħmlu riklam ħażin lil min ikun sit ta' hotel jew Eżatt. U anke inti jekk għandek liġi, għalfejn qas taħseb għall-embodiment li isma' jekk dak ħajabbuża mill-legal notice, hemm riperkussjoni. Ma hemmx. għax anke bħala sound, pereżempju ma kienx hemm stipulat kemm irid ikun U il-volum. jgħidlek moderat. Qiegħed moderat, imma moderat għalija mhux l-istess Hekk pereżempju jgħidu imma mbagħad jekk tidħol tiċċekkja fuq ċertu liġijiet ta' moderazzjoni fuq noise levels u hekk, jgħidlek xorton. Moderate means this. All right. U soundproofing? Xejn. Kuma naf soundproofing bar wieħed kejjed strata stretta li għandu soundproofing. Għax ħall inizjattiva minn jaddu. Kedila hemm is-soundproofing tiegħu u hawnhekk nirringrazzjah tal-li ma qabaċu fetaħ business ħangawdinu biss ħadd ħaseb ħadd ieħor. Anka il-businesses ta' qabel fil-belt dejjem ħasbu f'ħadd ieħor bar skenna fil-belt. Qatt ma gidmu l-idejn li rridu jiklu minna. Fimtek. Ġifieri so dal-aħħar issa kemm isa Ħaġa oħra. Illegal notice it-tihom ċans jew it's granted on moderate music, non-amplified music, imma hemm l-evidenza ċara mod pubbliku, okay, hemm il-filmati u kollox, li qed jintużaw mużika amplifikata li diġà tmur kontra l-avviż legali, okay? Hemm skos rapporti minn residenti li ta' kuljum kważi jaslu għand il-pulizija. Dawn il-psika il-pulizija ma jista' jagħmlu xejn. Allora again, jiġifieri jekk dad-dipartiment li joħroġ il-permess huwa wkoll il fuq mill-liġi ma qbilx magħha u hemm ħafna li ma qbilx magħha. Mela tajjeb li inti aċċennajt għal dawn l-istorbju hekk, forsi nkunu nistgħu ntellaw il-video hemm ukoll biex forsi wieħed ikun jista' jara eżattament u jisma' aktar milli jara naħseb jien. Fuq xiex inti qed titkellem u minn xiex iridu jgħaddu issa orrajt hawnhekk forsi ħajkun video u ma nimmaġina li hemmhekk mill-ħoss ikun jistema' aktar. Forsi jkun jista' jitfanna l-video ħalli nisimgħu. Mela, hemmhekk kif
Rajtu taraw forsi u tisimgħu wkoll l-attivitajiet li qed ikun hemm fil-belt kapitali. U allura l-kunsill lokali, ħanerġa' mmur fuq il-kunsill lokali għax il-kunsill lokali jiena nifhem li għalhekk qiegħed hemmhekk. Ekku. Issa, ta' ma jista' jagħmel xejn fuq din il-legal notice. Jista' jagħmel ħafna affarijiet, biss niftakar kien hemm komunikazzjoni bejn l-SEM li hija Servizz Ewropew Malti minn għalija huwa bażikament ferra tal-EU. U kienu ċarru tondi magħna li l-Kunsill jista' jirrevokaħħa, jista' jitkellem, jista' jieħu azzjoni. Infatti, bħalma tista' l-Università ta' Malta fil-Belt Valletta ġimgħa l-oħra semmi kienet azzjoni legali. Ekku. Il-Kunsill jista' wkoll. Però hemmhekk hemm l-ironija assoluta tal-Kunsill. Mhux naħa waħda biss, jiena bandira bajda. Ekku, il-kunsill mod ġenerali qed ngħidu il-kunsill li qed hemmhekk biex għall-lokal. Infatti niftakar ċarton li kulħadd kien qal mill-kunsill ma kontx naf xejn, sirt naf minn fuq il-gazzetta, sirt naf minn fuq ir-residenti u dat-tip. Biex imbagħad niftakar fil-laqgħa urġenti tal-kunsill f'Ġunju minn għalija ġiet żvelata fil-kunsill stess li s-sindku kien jaf. Is-sindku kien ħarġ ordni lill-membri tal-kunsill biex ma jgħidu l-ħadd dwar x'ħajġri bl-avviż legali. Issa, għalija hemmhekk ħajkolli nipponta subaj li kulħadd. Is-sindku li kien fid-dover li jkun trasparenti u honest ma' kulħadd. U il-membri ta' taħtu li suppost jekk ġew eletti mill-poplu, l-lealtà tkun lejn il-poplu, mhux lejn 4 membri. Għalhekk qegħdin hemmhekk. Hemmhekk għalija verament ħatta bi kbira. Għax isek tħares fejn tħares aħmar blu għalija dik pezza waħda. Il-poplu mhux stmat, infatti anke l-Beltin. Mela għandek ħammur lura l-opinjoni tiegħi li l-Kunsill preżenti qed hemmhekk biex jiffaċilita il-privatizzazzjoni tal-Belt Valletta. Evans Building. Mela tawna 4 tikmamar fil-Kunsill biex taħdem bħala berġa. Biex ħaduna Evans Building proprjetà tal-poplu u ċaħduna minn nużaħ għal-komunità. Se tazzar id-dan tal-anzjani li tant għandna bżonn. Se tazzar klinika kompluta li tant għandna bżonn. Se tazzar child care center. Imma le, issa ix-xnijat huma li ħassil lukanda. U sa fejn niftakar jien ħarġu xi tenders ukoll, jew ħajħorġu tenders ġestina biex isir lukanda. Hekk le. Anke tħares lejn il-pavimentar. Taħseb din is-segretezza kollha, ġifieri għandek nuqqas ta' informazzjoni l-MTA, il-Kunsill, l-Istat, isu ħadd ma titkellem fuqha fejn taħseb. Jien naħseb li l-unika sens li hemm tant hemm flus fin-nofs mis-settur privat. Għax anke jiena ngħid xi ġifier business wieħed qed tpaxxih u mbagħad il-business ta' faċċata tkissru billi tagħti il-legal notice il-premissi web. X'qegħdin jagħtu dan il-bars lill-membri tal-istat biex verament qed joħorġu għalihom u qed kisser ħadd ieħor. Isu mhux kulħadd, isu inti qed tgħid ċertu postijiet, mhux qiegħda hemmhekk għal kulħadd, imma ċertu postijiet qed ikunu aktar privileġġjati minn ħadd. Eżatt. Allura, il-weda tal-ispazji miftuħa nafu li kellna fi żmien il-Covid kienu jgħidulna kemm importanti s-saħħa li tistrieħ u qed ikun hemm isu kontradizzjoni ta' dak li qedna, ta' dak li qed fil-verità li dak li qed isir, ġifieri x'tajt rigward dan? Ara, rigward is-saħħa, again, naħseb li kulħadd għandu dritt għal dak it-tminsjat ta' serħan ġewwa daru. Issa jekk forsi rridu jammettu li din il-legal notice hija falliment bħala esperiment, lest naċċettaha onestament. Jekk le rridu jaraw x'ħajamlu għalfejn business m'għandux investi f'soundproofing tiegħu. Għalfejn m'għandux jkun hemm xi tip ta' riperkussjoni, xi penali u dat tip. Sempliċement infurzar. Ħadd ma fuq mill-liġi sa fin nafina. Anka eżempju, kif taqbad tajt, again, bħalma tinti, għadna kif ix nagħmel lockdown enfasi sħiħa fuq is-saħħa u dat-tip.
issa ma jgħidux għax hemm il-flus. Ma nafx dik il-kuxjenza soċjali tant konna niftaħru biha dik il-dinjità, dik il-ċertu umanità lejn ir-resident Belti. Għax anka eżempju tħassel Paġefil, il-Belt Valletta għandha iktar libertà għal tip ta' sfreġu għalija, mela Paġefil jekk xi stabiliment jaqbes ċertu limiti, bum, jiblaħħa. Il-belt tista' taqbad tagħmel li tridu li jogħġbok, tkissel li min tridu li min jogħġbok u kollok il-barka. Le. Biex. U ġifieri inti l-opinjoni tiegħek hija li l-emenda li diġà saret forsi terġa' tiġi emendata b'mod fejn l-affarijiet ikunu aktar. Jekk ma jridux jirrevokaw għal-inqas eżatt. Jew nerġgħu lura l-bilanċ propju għax saħtax kulħadd kien tinqeda. Kien ħin tajjeb, kien ħin raġonevoli u kien hemm bars li kienu doq il-mużika. Però, again, jew tiġi emendata kif suppost, jew tiġi revokata. U rigward l-ispazji pubbliċi wkoll, ħafna mill-residenti kienu kollaboraw billi neħu l-karazzi tagħhom biex ċertu torqiġu open spaces kif ġew mwieda biex jgawdu l-familji tagħhom u kulħadd. Imma mbagħad jiġifieri wara tagħmel mod ieħor tħalli settur pubbliku jaħkem kull triq li hemm, kull pjazza li hemm, kull rokna li hemm, u m'intix tħalli passaġġ dinjitus għal ħadd ieħor. Ekku. Mela, wasalna biex nagħlqu din id-diskussjoni, il-messaġġ tiegħek Billy, forsi naf li batt bosta emails, forsi għal darb'oħra l-aħħar messaġġ għall-awtoritajiet u għal dawk in-nies ikkonċernati. Nittamaw li l-awtoritajiet bħalma ma jdeqgħux jdeqgħu ma b'ċertu storbju, b'ċertu fastidju, b'ċertu nuqqas ta' umanità jrabu naqqa kuxjenza li l-Beltin għall-inqas għax at the end of the day ħadd ma numru. U aħna maħniex proprjetà ta' ħadd ieħor. I mean, again, naqqa kuxjenza. Mela, grazzi Grazzi ħafna. lilkom. Kif stajtu tisimgħu hemmhekk Billy ġie hawnhekk biex jitkellem ukoll għal dak li kollu għaddej minn ġewwa l-Belt Valletta wara li għaddiet l-emenda u ma smajna xejn aktar, imma tajjeb li nagħtu ċ-ċans nagħtu l-vuċi dawk in-nies li jkunu għaddejjin minn dawn l-affarijiet u ma nisimgħux dwarhom għaliex ma jkollhomx l-opportunità fejn ikunu jistgħu jaqsmu dawn l-esperjenzi tagħhom magħna. Min-naħa tagħna ma fadlilna xejn aktar, niltaqgħu magħkom il-ġimgħa d-dieħla nsellmilkom u l-lejl it-tajjeb.